Il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin nieda żewġ linji ta' emerġenza li ser ikunu qed joffru servizz 24 siegħa brabta mal-inċidenti fi Brussell. Telefonati minn Malta jistgħu jsiru bla ħlas fuq il-linja 8007 2203. Telefonati li jsiru minn barra minn Malta jistgħu jsiru fuq in-numru 356 2204 2200. Il-helpline fi Brussell hija 32 22 38 36 08. Fi stqarrija l-Gvern Malti qal li sakemm ikun hemm aktar avviż, persuni Maltin huma avżati jobdu istruzzjonijiet tal-awtoritajiet Belġjani u jillimitaw l-ammont ta' vjaġġari li jagħmlu fi Brussell. Il-preżenza tal-forzi tas-sigurtà kienet innotata anke fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Tistgħu taraw warajja l-preżenza tal-Pulizija u ħdejhom ukoll hemm karozzi tal-Forzi Armati ta' Malta. Il-kumpanija stqarret li qed issegwi dak li qiegħed jiġri fi Brussell mill-qrib u se tkun qed tafża tibdiliet li qegħdin iseħħu fit-titjiriet. Fi stqarrija l-linja tal-Ajru Nazzjonali l-Air Malta qalet li tenut kont ta' sitwazzjoni eċċezzjonali mhix titlob ħlas għal min jibdel l-arranġamenti ta' vjaġġar li kellu minnu lejn Brussell sa nhar il-ħamis 24 ta' Marzu. Hemm ukoll il-possibilità li dawn il-biljetti jinbidlu għal titjiriet oħra li toffri l-linja tal-ajru. Titjiriet bejn Malta u l-Belġju tħassru nhar it-tlieta minħabba l-għeluq tal-ajruport Zaventem. Titjiriet minn lejn dan l-ajruport mhux ser joperaw sakemm ma jsirx avviż ieħor. Ġejna fl-arrivals il-monitor hawnhekk qiegħed jimmarka li żewġ titjiriet li kellhom jaslu Malta waħda tal-Air Malta u l-oħra tal-Brussels Airlines it-tnejn tħassru, tnejn kellhom jaslu Malta l-ħabta tal-10 u nofs u 5 ta' filgħaxija. Passiġġiera b'titjiriet skedati għandhom iċemplu fuq in-numru 356-2266-2211 jekk iċemplu minn Malta. Jekk iċemplu minn Brussell in-numru huwa 0902 33 427. Tibdiliet fi titjiriet huma komunikati fuq is-sit elettroniku www.airmalta.com, fuq Facebook www.facebook.com/airmalta u Twitter twitter.com/airmalta. F'kummenti li għamel fil-għodu ma' One News, il-Prim Ministru Joseph Muscat aċċenna żieda fis-sigurtà f'postijiet strateġiċi. Iżda enfasizza li m'hemm nebda theddida l Malta. Star fuq kollox li wieħed m'għandux iħalli l-biża' tirbħu. Jien dal-għodu tkellimt anke permezz tal-Ministru Carmenu Abela mal-Forzi Armati, mal-Pulizija, mas-Servizzi Segreti, ikkonfermaw li dawn li m'hemm l-ebda tip ta' informazzjoni li jindika xi tip ta' teddida fuq Malta. Li kieku hemm teddida fuq Malta, jien bħalissa qed ngħidilkom isma' hemm teddida fuq pajjiżna. Ma jirriżultanniex ma nagħlibda tip ta' informazzjoni f'dak ir-rigward li hemm xi teddida fuq pajjiżna. Dak kollu li jista' jsir qed isir. Huwa importanti li noqogħdu attenti u moħħna hemmhekk anke l-affarijiet li jkunu sospetti u nirrapportawhom. Imma l-ikbar effett li jiksbu dawn l-attakki terroristiċi huwa li jwaqqgħu n-nies siege mentality li jġibu lin-nies li jibżgħu ma nkomplux għaddejjem bil-ħajja tagħna ta' kuljum. Dik hija l-ikbar rebħa jista' jkollhom it-terroristi.